Minn karozzi jsuqu weħidhom għal karozzi li jistgħu jinstaqu minn postijiet remoti mingħajr ma tkun fiżikament preżenti fil-vettura jew fil-pajjiż fejn tinstab il-karozza. Waqt attività organizzata l-4 wara nofsinhar saret dimostrazzjoni ta' karozza li bdiet tinstaq minn taħt tinda meta fil-verità il-karozza kienet fuq barra. Imbagħad wara ftit ħin din l-istess karozza bdiet tinstaq saħansitra minn uffiċċju li jinsab fil-Ġermanja, xi ħaġa li żgur impressjonat lil dawk preżenti. F'kummenti ma' Net News il-kap eżekuttiv tal-kumpanija responsabbli minn dan il-proġett, Graham Healy, spjeganna eżatt kif taħdem din it-teknoloġija. Hawnhekk għandna remote station li biha għandek il-kontrolli li huma steering u pedali kif għandek ġo karozza normali. Il-kontrolli minn hawnhekk imorru fuq karozza ta' reali u int tista' minn hawnhekk issuq karozza kemm fuq area li toħodha bħal kif toħod karozza normali. Din it-teknoloġija li l-kumpanija ilha taħdem fuqha għal dawn l-aħħar 5 snin tista' tkun ta' benefiċċju f'numru ta' sitwazzjonijiet differenti. Bħala użu għandek immaġina pereżempju kif konna fil-COVID-19 li int ma tistax tagħmel kuntatt ma' persuni oħra. Jekk inti kollok bżonn delivery ta' xi pinna li pereżempju, inti se jkollok karozza bħal di li tiddeliverja pinna lill-pazjenti bla ma jkollok kuntatt personali. Waħda mill-affarijiet għandek oħra ta' safety. Immaġina meta tkun qed taħdem ġo minjeri u tibda tqatta' il-ċiblat jew tista' tniżel affarijiet autonomi li jagħmlu dal-affarijiet bla ma jkollok il-persuni bżonn ikunu daqshekk viċin ta' fejjem il-periklu. Bħalissa din it-teknoloġija taħdem fuq karozzi elettriċi u l-ħsieb huwa li din it-teknoloġija tilħaq ħafna aktar pajjiżi fi żmien li ġej.